Il-Gazzetta kulħadd żvelat li bejn l-2000 u l-2006 taħt Gvern Nazzjonalista kien għaddej rekord kbir floti tal-pensjoni tal-invalidità. F'dan l-artiklu ġie rapportat li dak iż-żmien kien sar rapport lill-Pulizija dwar dawn l-abbużi li fihom kienu involuti ħaddiema fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali, iżda kull investigazzjoni kienet twaffqet wara intervent politiku. F'dan il-perjodu kien hemm medja ta' 540 persuna kull sena li kienu qegħdin jiddikjaraw li ma jistgħux jibqgħu jaħdmu u allura applikaw għal pensjoni tal-invalidità. Ħafna minnhom laqqas biss kienu jagħmlu test quddiem bord mediku u minflok kienu jiġu provduti b'kollox lest iffalsifikat. Fl-2022 kien hemm ftit inqas minn 3000 persuna fuq il-pensjoni tal-invalidità. Iġifieri terz tal-ammont ta' kważi 9500 li kienu irreġistrati dik is-sena fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2006. Bil-maqlub ta' dak li qed isir illum ma ttieħdu l-ebda passi fil-każi ta' korruzzjoni taħt Gvern Nazzjonalista minkejja li dawn ġew rapportati lill-Pulizija dak iż-żmien, inklużi ismijiet ta' persuni li kienu fiċ-ċirku. Jirriżulta li dak iż-żmien kien sar intervent politiku biex il-każ jitmowwet u fil-fatt mhux magħruf li qatt inħarġu akkużi kontra xi ħadd. Fis-sena ta' wara, sa tmiem il-leġislatura ta' Gonzi PN, l-ammont ta' benefiċjarji fuq il-pensjoni tal-invalidità tnaqsu kważi nofs l-ammont tal-2006 meta kien laħaq rekord ta' persuni iddikjarati li ma setux jaħdmu. Lorenz Gonzi kien il-Ministru għall-Politika Soċjali meta jirriżulta li beda dan ir-rekord qawwi u kompla taħt is-suċċessura tiegħu Dolores Cristina waqt li hu kien sar Prim Ministru wara l-elezzjoni tal-2003. Il-kulħadd innutat ukoll li fl-aħħar xhur reġa' tfaċċa fl-arena politika biex jimbotta l-aġenda tal-establishment u jpatti għad-djufija tal-kap attwali Bernard Grech. F'dan il-perjodu 12 sena bejn is-sena 2000 sal-2012 sa meta s-sitwazzjoni ġiet lura għan-norma, il-pajjiż kellu joħroġ xejn inqas minn 80 miljun euro żejda. Dan meta l-ekonomija ta' pajjiżna kienet imwera bil-Kummissjoni Ewropea ikklassifikat l-ekonomija Maltija f'excessive deficit procedure.